Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. It-tlet lieli tar-raba' edizzjoni ta' Mużika se joffru spettaklu bil-Malti miżgħut ġeneri varji, b'orkestra live li se tkun qed takkumpanja lil-20 semifinalist. Il-grupp mużikali Oxygen stabbilit f'Diċembru tal-2015 se jkun qed iniedi l-ewwel studio album tiegħu bl-isem ta' Compound. Il-produzzjoni Intimate Sfin se tlaqqa flimkien il-koreografija ta' Paolo Mangiola minn Sfin Malta u l-mużika ta' Alexandra Olden fil-Grand Salon tal-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. Il-pageant ħtija tiegħu se jirrakkonta ħajjet Kristu fit-toroq tal-Marsa b'wirja ta' personaġġi differenti mit-Testament il-Ġdid u l-Antik.